Roberta Bela jinsab kuntent bit-timeline illi għandu għat-trakka tal-motorsport fal-far. Ta' meta l-weta tal-ċirkwit tħalli tal-leġislatura oħra fuq l-iskaffa. Fil-fatt ta' Bela flimkien ma' Klaj Karwana kienu wedu illi trakka, iċ-ċirkwit u mhux dik tal-kwarta mil, kienet serit lesta fil-leġislatura li għaddietu ċowesa din is-sena. Iżda minkejja dan ix-xogħol għadu għaddej fuq il-kwart ta' mil u ħalfar għadu sit ta' kostruzzjoni. Assolutament bħala ċirkwit ma sar assolutament xejn fil-kredibilità ma dawn id-dilettanti u l-kredibilità brabta ma' ċirkwit. Kif jista' ikolkom kredibilità fuq din il-ħaġa? Iċ-ċirkwit se jsir u b'timeline li huwa ċar li huwa diġà miftijem mal-federazzjoni bħalissa mit-tender tal-MNDs ukoll. X'inhu t-timeline Prim Ministru issa il-ġdid? Hemm timeline ċar, maqbul u miftijem. Id-dilettanti se jkollhom jibqgħu jistennew l-istess kif ġralhom tal-karnival bil-famuż villaġġ li baqa' ma sarx. Il-Labor kien wieħed li l-proġett sħiħ inkluż dan il-famuż ċirkwit kellu l-ewwel jitlesta sal-2024, imbagħad sal-2025 u issa l-Prim Ministru qed jiġi quddiem l-elettorat b'timeline illi ma jridx jgħidu għax ma jridx ikkommettiru. Sport li huwa tant tal-qalbi kemm dak fuq il-baħar kif ukoll fuq l-art u ħanibqa' ninvesti bis-saħħa. Tista' tgħidilna t-timeline, id-deadline please. Huwa miftijem mal-Motorsport Federation. Intant Net News fakkar lil Bela dwar dak il qalu l-ambjentalisti meta saħħu li l-Prim Ministru mhux kredibbli fir-riforma tal-pjanijiet lokali. Mistoqsi dwar xi jseħħ la darba jibqa' ma jsibx qbil mal-ambjentalisti dwar din ir-riforma, Roberta Bela sostna li xorta waħda se jibqa' għaddej biha. U nemmen li nistgħu naslu għal konverġenza fuq numru ta' punti, jekk ma naslux għal dik il-konverġenza mbagħad tissir ir-riforma tal-pjan lokali. Tul din il-konferenza l-Labor ħabbar proposti li ammontaw għal aktar minn 200 miljun euro li komplu jżidu ma' miljuni ta' euro oħra imħabbra fil-jiem li għaddew. Iżda fid-dawl tal-fatti li ġimagħtejn ilu kien imħabbar il-proġett ta' trasport tal-massa Malta in Motion, bosta bdew jistaqsu jekk dan kollux sostenibbli man numri ta' dan il-proġett illi l-Ministru Klaj Karwana kien ċar illi għadu mhux konvint minnu. Mistoqsi dwar dan, kemm il-Prim Ministru Roberta Bela kif ukoll il-Ministru Klaj Karwana ħarbu u injoraw totalment id-domanda. Brabta ma dan kollu, dawn in-numri kollha, qed tieħu konsiderazzjoni wkoll in-nefqa tal-Malta in Motion, in-nefqa ta' trasport tal-massa, għaddew ġimagħtejn, rajthom in-numri, konvint minnhom jew għadek m'intix konvint u jekk il-kabinet jiddeċidi mod ieħor imut papa u jitwilet ieħor kif qed inti. Qed tunna li se twiġbu kull domanda, però fuq Malta in Motion ma wiġibtunix jekk jogħġbok. Konvinti minn numri, kollox sostenibbli, tistgħu twiġbuna għalfejn qed taħarbu mid-domanda tal-Malta in Motion wara ġimagħtejn dik il-pompa kollha. Fil-waqt li diġà Roberta Bela ma kienx kredibbli fuq trasport tal-massa wara 5 snin isemmi proġett wara liħor b'ħafna pompa, awtomatikament jidħol id-dubju kemm dawn il-wediet li qed iwiegħed huma fattibbli la darba jibdew jaħdmu fuq il-Malta in Motion, jew jekk dan il-proġett hux weda oħra fl-arja ta' qabel l-elezzjoni.